Il-fidi hija twemmin bla raġuni f'xi ħaġa bħal Alla. Something you have trust in and you can, work, like hold on to. Li temmen li there's something bigger li qed jħossibek u hekk. Meta tkun temmen xi ħaġa li ħafna drabi ma tkunx teżisti ma tarafx. Il-fidi. Il-fidi. Għandek ċertu mistoqsijiet li m'għandekx tweġiba lihom ma xorta temmen fil-fidi. Għalina l-insar aħna nemmu li l-fidi hija mutija minn Alla bħala don u rigal li Alla missier bat l-ibnu Ġesu biex imut għalina fid-dinja u jqum mill-imwiet u jtina ħajja eterna. Il-fidi twassalna li tina tama l-ħajja ta' dejjem, il-ġenna li ngħixuha minn hawnhekk stess. Għal-Kattoliku, il-fidi hija mixja fejn ħalli lil Alla jbidlu jitrasformah f'persuna sħiħa u mimlija. Bejn 19 u l-24 ta' Marzu li għadda ġewwa Ruma kienet isir il-Pre-Sinodu. Hawnhekk 300 żagħżugħ minn madwar id-dinja ntaqgħu biex jiddiskutu. Kienu wkoll mistiedna nies minn reliġjonijiet differenti fosthom Musulmani u Atei. Il-frott ta' dan il-Pre-Sinodu huwa dokument ta' madwar 12-il paġna li kitbu dawn iż-żgħażagħ stess minn madwar id-dinja. Dan id-dokument fih suġġerimenti u riflessjonijiet li huma jixtiequ jgħaddu lill-Knisja. Ħareġ li ż-żgħażagħ jixtiequ jaraw Knisja awtentika li tisma' u takkumpanja liż-żgħażagħ. Dan l-istess dokument ġie ppreżentat lill-Papa f'Ħatt il-Palm li huwa wkoll il-Jum Dinji taż-Żgħażagħ. Il-Knisja għadha tixtieq tisma' l-vuċi tiegħek. Jekk inti tixtieq tagħmel dan tista' tibgħat email fuq youths@maltadiocese.org.